F'anqas minn 4 xhur il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia ikkontradixxa lilu nnifsu dwar il-Kummissjoni Venezja. Kummissjoni li s-sena li għaddiet fuq talba tal-Gvern Malti tat pariri dwar kwistjonijiet kostituzzjonali u legali dwar is-saltna tad-dritt f'pajjiżna. Kien f'Ottubru li għadda li l-Ministru għall-Ġustizzja Bonnici talab lill-Kummissjoni Venezja sabiex tagħti rakkomandazzjonijiet għat-tisħiħ tas-saltna tad-dritt f'pajjiżna. Izda Adrian Delia kien irredikola u kritika lill-Gvern tal-li għamel dan il-pass. Fl-14 ta' Ottubru 2018, Adrian Delia kien qal ċaru tont li kien il-Ministru Bonnici li talab lill-Kummissjoni Venezja tiġi Malta u tagħmel rakkomandazzjonijiet tagħha għat-tisħiħ tas-saltna tad-dritt. Allura mar il-bieraħ u l-Kummissjoni Venezja jgħidula kitbilhom għallhom aħna ma nifhmux, tuna parir intom. Aktar minn hekk Adrian Delia kien iddeskriva l-pass tal-Gvern bħala ċertifikat tal-mistħija għax talab parir mingħand il-Kummissjoni Venezja. Ċertifikat tal-mistħija għajb, ġifri ħassejtni mhux irraqqas arrabjat miġuħ illi l-Ministru tal-Ġustizzja tagħna immur barra pajjiżna jabdika r-responsabilità tiegħu. Iżda 2 wara nofsinhar, Adrian Delia kontradixxa lilu nnifsu u prova jieħu l-mertu tar-rapport li għamlet il-Kummissjoni Venezja dwar pajjiżna. Adrian Delia sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet u qal li ma kienx il-Ministru Bonnici li talab lill-Kummissjoni Venezja li tagħmel ir-rakkomandazzjonijiet tagħha għat-tisħiħ tas-saltna dritt. Mela, Dr. Delia, int kritikajt lill-Gvern għax sejjaħ Malta l-Kummissjoni Venezja. F'Ottubru kont int li qed li l-Gvern F'Ottubru kont inti li qed il-Gvern eżżad dinjità tal-Parlament għax talab li d-Kummissjoni tiġi. La ma tiġi l-Kummissjoni sa xi kredibilità jista' jkollok titkellem fuq il-konklużjonijiet tagħha. Ministru Bonnici ma jistax jitħaq bin-nies li jgħid illi kien talaba u l-Kummissjoni Venezja biex tagħmel rapport għax hekk inqal il-Ministru u dak mhuwiex il-każ. Dikjarazzjoni li tixet mhux biss li baqa' negattiv bħalu aktar mill-Il-Kap Nazzjonalista Adrian u jmeri sewwa magħruf iżda konsistenti meta jikkontradixxi lilu nnifsu fuq l-istess suġġett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.